Eluf ta' persuni rħewla lejn il-Belt Valletta biex jiċċelebraw il-kisbiet li saru tul dawn l-aħħar snin għal persuni LGBTIQ. Fl-isfond ta' xita ta' bnadar bil-kuluri tal-qawsalla u kartelluni b'messaġġi favur l-ugwaljanza, id-domna sens ta' sodisfazzjon fuq uġi dawk kollha li kienu preżenti, fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat li sostna kif dan id-drittijiet kienu għadhom u se jibqgħu fl-aġenda tal-Gvern. Ix-xogħol ma jintemm qatt, naħseb il-fatt li hawn tant nies kważi ħafna iktar mis-soltu illi qegħdin jawru l-appoġġ tagħhom lill-minoranza fil-pajjiż turi li l-kultura qed tinbidel, mhux biżżejjed li jinbidlu l-liġijiet imma qed tinbidel il-kultura li jinfetħu aktar l-imħuħu naraw kif verament inġibu l-ugwaljanza fil-pajjiż, dan hija parti essenzjali mill-aġenda tagħna. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm ukoll bosta ministri, segretarji parlamentari u deputati tal-Gvern. Dawk preżenti l-koll irrikonoxxew li pajjiżna għamel qabżiet kbar tul dawn l-aħħar snin u kif pajjiżna qed ikun ta' eżempju għal pajjiżi oħra. Ġejna hawnhekk niċċelebraw id-drittijiet ċivili għal kulħadd, però il-ħsieb huwa wkoll li naħdmu aktar fil-qrib mal-komunità LGBTIQ biex flimkien bħala żewġ minoritajiet nimxu paralleli. Għada kif qed int stess għandna riżultati pożittivi, niġu biex niċċelebraw dar riżultati u niċċelebraw id-diversità kbira għandna f'pajjiżna. Ovvjament nieħdu flimkien hux. Għax importanti għal dawk il-persuni li għadhom mhumiex out, li qed għandhom diffikultà fil-familja tagħhom fuq il-post tax-xogħol, postijiet oħrajn. U għax anke alla volja avvanzajna fuq livell ta' liġijiet, ma jfissirx li soċjalment wasalna f'punt fejn id-diversità sesswali u tal-ġeneru hija aċċettata bl-istess mod bħalma hi n-nuqqas ta' diversità. U għalhekk huwa tajjeb li nkunu hawnhekk illum. Il-Pride ġerment hija fejn iftakru ċelebrazzjoni ta' x'akkwistajna, ta' drittijiet li għandna, però wkoll reminder ta' li hemm partit mill-komunità tagħna li għatfadlilhom ikunu protetti li ma ħallhomx iqalura wkoll. Fid-dawl li dawn id-drittijiet daħlu taħt Gvern Laburista bidejat progressivi u liberali, il-Partit Laburista ħaseb li jfakkar din il-ġimgħa wkoll bi kburija tal-bandira tal-qawsalla fuq iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista.